Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li Malta hija l-post ideali sabiex wieħed jinvesti fih u semma kif l-aqwa riżorsa li għandu pajjiżna tibqa' dik umana. Dr. Muscat qal dan waqt li kienet jindirizza 45 investitur Indjan ġewwa Londra. Miltqajna mal-uħud mill-iktar investituri u membri prominenti tal-komunità tan-negozju Indjana ġewwa Londra li għandha eruq kbar u illi qegħdin iħarsu lejn is-sitwazzjoni ta' Brexit b'tali mod li huma ġejjin mill-Indja għandhom eruq sodi ħafna ġewwa ir-Renju Unit, ma jixtiequx jitilqu mir-Renju Unit, imma iridu bażi għal negozju tagħhom Ewropew. F'diskors waqt din il-laqgħa li għaliha attenda fost l-oħrajn il-Kummissarju Għoli Indjana r-Renju Unit YK Sina. Il-Prim Ministru qal li pajjiżna joffri u jgħin lil dawk l-investituri li jridu jinvestu f'pajjiżna. Huwa semma kif il-ħaddiema f'Malta huma mħarġa huma garanzija li l-prodott finali jkun kompetittiv. Dr. Muscat stqar kif il-pożizzjoni ġeografika ta' Malta kif ukoll il-konnettività ma' pajjiżi oħra tagħmilha aktar faċli sabiex wieħed jinvesti f'pajjiżna filwaqt li semma numru ta' kumpaniji Indjan li jaħdmu f'pajjiżna fosthom dawk fil-qasam tal-farmaceutika. Il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għal ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea fejn qal li jkun aħjar għal Malta li kieku r-Renju Unit jibqa' fl-Unjoni Ewropea. Ir-remarka li ma jaqbilx ma' min jgħid li ser ikun hemm kumpaniji kbar li ser jitilqu mir-Renju Unit minħabba l-ħruġ tagħhom mill-Unjoni Ewropea. Dwar dan il-Prim Ministru remarka li fil-waqt li jifhem is-sitwazzjoni li qed jaffaċċjaw in-negozjanti minħabba Brexit huwa xorta waħda jħajjarhom sabiex jiġi jaraw x'għandu joffri pajjiżna. Aħna mmorru ngħidu lill-persuni lin-negozji ngħidulhom nifhmu li hemm sitwazzjoni, nifhmu li x-xewqa tagħkom hija li żommu parti mill-inqas mill-operazzjonijiet ġewwa r-Renju Unit, nifhmu li għandkom bżonn bażi oħra f'Malta, ejja waraw x'għandna x'nofru. Naħseb din hija strateġija li qed tirnexxi. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għas-suċċess ekonomiku li qed jikseb pajjiżna, suċċess li qed jisboq lil pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea.